Inselmulkom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa il-ħadd it-tajjeb minn triq tal-isptar. Ġifieri, it-triq żamm il-kleb. Ma mhux l-isptar żamm il-kleb, l-isptar St. Luke's. Qegħdin il-Pjetà. Jew gwarda manġa. Ma naqgħu diffiċli nara, imma Ma il-Pjetà naf li gwarda manġa hija biċċa mill-Pjetà, ma' Pjetà. li hu żgur li ħan nintaqgħu ma' bnedem li vera passjonali dwar il-Pjetà. Tlaqna. To and date? 28. Jekk joġbok, jekk m'għandniex żball, inti s-sur Ruben Mifsud. Iva, jienu. Kont għallim, Ekku. headmaster, l-lum deputy director, organista, floral designer. Missierek kien ex-footballer il-biba. Ekku. Jienu. Malaw. U inti ħatkun t-dawara dawra mal-Pjetà illi naħseb ftit nies għandhom imħabba għal-Pjetà bħalek għaw ftit, imma mhux eżaġerazzjoni ta' nies. Ej, U propju rrid tibda minn din it-triq. din hija triq ta' tfuliti. Hija triq fej inti kien żmien fej kuna ħafna tfal ukoll, allura taf inti kull bib ikun hemm żewġ tfal li tal-familja l-oħra. Hija triq li tiġi taħt l-isptar, allura dik kienet teffettwanna anke l-lifestyle tagħna. Timxi mal-orarji tal-isptar. Ġifieri l-isptar kellu l-visiting hours tiegħu, allura inti f'dawk il-ħinijiet tittoqgħod attent illi għax inkella ma terġax tidħol lura. Kienu kol jiffettwanna l-lifestyle ukoll għax jinnaf meta jkollok xi qarib l-isptar. Kienu jiġu tiftakar il-familjari ġejjin u jaraw il-marit l-isptar u bad fl-istess ħin dejjem jiġu jistennew hawnhekk id-dar, allura dejjem xi ħadd tal-familja li qed jistenna biex jitla l-isptar, eċetera. Allura apparti li aħna minn fuq il-bejt tagħna pereżempju kien hemm il-maternity ward. Allura dejjem niftakar il-ħuti narhom mit-tieqa ta' fitiruk il-bejt, mit-tieqa ta' wara l-bejt li tiġi. U kien hemm biċ-ċumnija wkoll. Kien hemm iċ-ċumnija wkoll. U l-ambulanzi f'kull ħin. Però fl-istess ħin għax nitilqu tinżel in-niżla u mbagħad għandkom bellezza ta' Il-marina sabiħa, il-marina sabiħa ħafna u hemm il-landmark tal-lokalità li hija l-boat house, il-kunsill lokali fl-2000 kien irranġa allura saret il-landmark tagħna. Nibda nduru? Tlaqna? Tlaqna. U waqt li għaddejjin mill-Pjetà nistgħu ngħidu li nsertajna kjas sħiħa u x'inhu għaddej għid? Dan huwa l-grupp tal-armar, dan ħbib tiegħi tal-grupp tal-armar, tal-grupp armar ta' barra u ma' nies bħali imwildin hawnhekk għax aħna ħafna minna u aħna l-ewwel ġenerazzjoni li twilidna hawnhekk għaliex il-Pjetà ġew in-nies minn barra. U mbagħad aħna l-ewwel ġenerazzjoni ta' nies li twildu hawnhekk il-Pjetà. U dawn huma ħbib tiegħi il-dilettanti tal-festa jaħdmu l-ħin kollu. U din jippreparaw hawnhekk triq id-Duluri saret qisu ċ-ċentru tal-festa minħabba l-wesa u l-armar li hawn f'dil-wesa u issa s'issir iktar. Għaliex? Għaliex issa din il-ġimgħa għall-ewwel darba se jkollna banda f'tal-Pjetà. Ġif tal-Pjetà ma kienx hawn banda. U din il-ġimgħa għall-ewwel darba se ddoq l-ewwel darba l-banda tagħna. Marx kif jibda? Pjetà. Kif qed tħossok ħajkolkom banda ġdida? Ferħana ħafna u Inseddu. il-klarinet. Il-festa tajba. L-iskola ta' Santu Wistin. Ekku. Hawnhekk inti bdejt il-professjoni tiegħek u x'hekk. Rabta tiegħi ma' Santu Wistin l-ewwel nett il-fatt li hawnhekk fit-tfulitna aħna tal-Pjetà ma kienx hawn ground fejn ilagħbu. Għalina l-ground tal-futbol fit-tfulitna kien hawnhekk, ġifieri aħna f'dan il-ground
klandestinament għax mhux suppost konna nidħlu għax dan huwa ground ta' skola. Imma aħna konna naqbżu il-grada ġifieri. U fix-xemx ta' wissu ġifieri, xemx tiżreċ u ngħaddu ġurnata sieħna labu l-futbol hawnhekk ġifieri, dak huwa parti minn tfulitna. Umbat ovvjament kif għadt inti meta gradwajt dak kien l-ewwel post tax-xogħol tiegħi, kont ngħix hawnhekk u fl-istess ħin naħdem hawnhekk ukoll ġifieri tgħix tal-Pjetà u taħdem fl-istess. Bil-pass. Fl-iftakar b'nostalġija ġifieri Fader Ray Frank Alanza li jagħmel li l-interview u taf inti tibda l-ewwel passi fix-xogħol. Hawnhekk inselmulu. Nispera ma saqsik xek għaxħalt klandestinament fl-iskola. Kien jaf probabbli. Imma mbagħad meta għadda żmien ukoll kellek kariga oħra, u xek? Mbagħad wara ċertu żmien ma bqajx naħdem hawn, ma mbagħad ġejt lura għall-imħabba ta' ħajti speċi u kont headmaster tal-iskola għal 5 snin li kien mument sabiħ li tħossok ta' finti qed tagħmel l-effett fil-ħajja taż-żgħażagħ. Minn taqbes il-gejt, tiftaħent. Kien jgħidilhom Kellu ċiever. xi darba headmaster. Għalli jmiss, Ru, l-aħħar post, huwa wieħed mill-iktar postijiet importanti għalik, u xek, il-Knisja. Tipparteċipa sew fiha. Le, għalija kien post li xtaqt li niġu żgur, għax għalija kien il-post fej lilek anka minn tfulitek iħarġek f'ċertu ħiliet. Ġuri nammetti li d-dar għand il-ġenituri tiegħi jien kont infisset li l-affarijiet insibhom lesti. Imma mbagħad hawnhekk pereżempju tallimt affarijiet li d-dar ma tallimx, ġifieri jien naf id-dar qatt ma knist, jien imma kont niknes. Fit-tfulitna hawnhekk kien il-post anke ħabba li aħna raħal żgħir reċenti. Illi aħna żgħażagħ u tfal li aħna qisna l-ewwel ġenerazzjoni li l-ġenituri tagħna għexu u aħna twilidna u allura nħossu dik iċ-ċerta appartenenza. Kien il-post fejn aħna niltaqgħu. Ġifieri kien il-post fejn jgħalmek li inti tittati xi ħaġa lura anke lill-komunità. Għadna kont sakristan ukoll, u xek? Jiena għal 8 snin kont sagristan, jien għandi xogħol full time, imma mbagħad kont sagristan volunteer għal 8 snin sa ftit ilu fil-fatt sa Novembru li għadda, u kont nieħu ħsieb l-affarijiet. Organista? Kif għettilkom, fil-knisja tispiċċa titgħallem kollox. Jiġifieri jiena pereżempju mużika ma nafx ħafna, jiġifieri ħdej min jaf mużika. Imma ħabba li ma jkunx ħabba li fil-knisja dak huwa l-identità tiegħu li inti tagħti l-enerġija tiegħek, taf ftit mużika, tispiċċa organista. Jien naf nirranġa l-fjuri, spiċċajt floral artist. Isma' ċaġa li toltok fuq il-Knisja li forsi m'għandix id-dawrin tagħha bħalma aħna mdorrijin fuq, hawnhekk qatli li qegħdin fuq il-bejt ta' ċentru xek. Li ġiet suntier. Ekku. Aħna dan huwa l-post li aħna nsejħulu t-suntier. Hawnhekk huwa l-post pereżempju hawnhekk konna nilagħbu l-futbol aħna. Ġifieri hawnhekk min jaf kemm qalatu min jaf kemm niżel il-ballun niżla kollha u ninżlu niġru warajh semmi isfel biex nerġgħu nġibuh. Huwa l-post li għalina l-identità pereżempju nsemmi lill-Framark li rawen fina ċertu mħabba. Mbagħad Frashmoon wara Framark li rawen fina mbagħad ċertu ħiliet għax aħna konna kbirna. Meta konna żgħar Framark rawen fina hekk isu l-ħeġġa. Mbagħad meta kbirna tawna responsabbiltajiet hekk. Jiġifieri dan il-post għalija huwa sħabi jinsemmi xi wħud jien naf jiġuni f'moħħi Leo, Mark, Antoine, Joseph. Xi kedda biex nittegjhom kollha daw ma. Dawk tittegjhom inti. Isma' għax miegħek nistgħu nagħmlu naħseb xi 20 minuta għaddejjin, tajjeb. L-għonek grazzi tal-li oġbok id-dawarna dawra, tajjeb. U vera, u rejtna il-Pjetà minn point of view differenti wkoll. Grazzi. U aħna minnaw infakrukom fil-ħadd li ġej, jerġa' jkun hemm edizzjoni oħra ta' Triq tagħna sa tant għamlu like u share.